għall il sena konsekutiva f'pajjiżna se jkunu organizzat il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Festival li ta', ta, ta kull sena jiġbet leh eluf ta' Maltinu barranin. Dan se jkunu kol parti mit ċelebrazzjonijiet ta' jum il-ħaddim u li jfakru tħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea l-ura fl ewwel ta' Mejju 2004. Wara l-attendenza kbira ta' s-sena l oħra l ewwel serata tal-festival se terġa ssir mar xlok, nar 25 ta' april din id-darba serata finali se s-sir fit tnejn ta' meju f Fil-festival se jikunu għet jihdu sem seba kumpaniji pirotekniċi li mistennija joħol u spettaklu tanar nar sinkronizzat ma' l Tnejn minn dawn il kumpaniji se jikunu barranin fejn l-ewel darba se sem kamra tanar nar min reġiju azjatiku. Il-publiku se jikollu kolli ċans li jesprimi l-preferenza tijaw dwar min tal-ahja r -ja, permets ta' votazzjoni bl-SMS. Din is-sena fl-aħħar jum ser ritorna l-wirja tal-lob tan-nar tal-art fil-waqt li f'kull serata se jkun hemm programm ta' kunċerti. Intant ta' tas-sena l-oħra Pirotex tal-Ingilterra mistennija jtella wirja oħra spettakolari biex u l-aħħar serata tal-Festival f'Buġibba. Waqt it-nedija tal-festival, il-Ministru għat-Turizmu Edward Zamit Lewis staqar li dan l-avveniment joffri opportunità speċjali biex b'mod partikolari il-turisti gawdu mill-ambjent tal-irħula u li bliet Maltin.